Waħda mill-akbar serqiet li saru f'pajjiżna fl-aħħar snin u li saħansitra kienet ġibdet l-attenzjoni tal-midja Taljana seħħet fi 3 minuti u 13 il-sekonda. Jixed dan filmat ta' CCTV li juri s-serqa kollha u li kien żvelat mis-sit elettroniku illum it-3 filgħodu. Is-serqa hija dik tal-Casino di Venezia u seħħet fit-3 ta' Frar 2010, f'mument meta fil-Casino di Venezia kien hemm madwar 20 klijent. Fis-7:09 u 4 minuti l-ħallelin daħlu fil-Casino u 3 minuti u ftit sekondi wara kienu diġà barra b'mijiet ta' eluf ta' ewro f'idejhom. Il-ġurnalist John Pisani li kompla jistħarreġ il-każ u issa kiseb dan il-filmat fisser kif il-filmat żvelat 5 snin wara li seħħet is-serqa juri kemm din kienet waħda maħsuba. Mhux tal-li pjanata, għandi suspett ukoll li kien xatt minn ġewwa li forsi kien jaf ukoll. Għaliex meta għandek dak il-flus kollha, is-sejf kien miftuħ. Fl-opinjoni tiegħi ma tagħmilx sens. Sal-lum għadu qatt ma sar magħruf kemm kien l-ammont misruq. Il-Casino di Venezia kien qal li żgur insterqu iktar minn 100,000 euro. Din hemm serqa ammonti kbar. Il-Casino kif tista' tistenna, din mhux midaħlu xi ħallelin nejn min-nies li żewġ żgħażagħ ġo spiżerija li sabu f'idejhom. Kienu jafu li hemm l-ammonti kbar. L-ewwel indikazzjoni kienet madwar 100,000 euro. Jiena kont hemm dik nara fuq il-post ukoll nirrapporta għall-gazzetta lokali u l-ewwel indikazzjoni kienet ta' 100,000. L-għada ħarġet is-somma ta' 380,000. It-Taljani, l-ġurnalità u l-stazzjon Taljan olla s-somma għal nofs miljun. Il-midja Taljana kienet irrapportat li l-ħallelin kienu Taljani, Albaniżi u Tuneżini. Iżda kollox jindika li magħhom kien hemm il-Maltin. Tkellmu bil-Malti, uħud minnhom, ma nafux kollha, però xi ħadd żgur li tkellem bil-Malti. Kemm il-Maltin involuti magħhom ukoll. Bħalma kienet pjanata s-serqa kienet pjanata l-ħarba. Il-ħallelin saqu lejn Sant'Angelo fejn hemm kien hemm speedboat b'kompliċi jistenna ħajjitilqu miegħu u qabel għamlu dan tefgħu il-karozza l-baħar. Fejn marru setgħu jibqgħu sejrin l-barra bl-speedboat u ntaqgħu xi ħadd barra. Probabilità però minn sorsi tkellmu miegħi illi daw marru bl-speedboat lejn il-Marsa. Hemmhekk se kellhom l-erba' li daħlu fil-Casino. Kien hemm ieħor jistenna fil-karozza, x'ċaf l-speedboat żgur li kien hemm u probabbli kien hemm ieħor fid-daħla fejn il-mina tal-waterfront. Jekk komplowx il-ħarba bil-baħar jew l-art u jekk il-ħallelin baqgħux kollha flimkien hija xi ħaġa li ma tistax tkun stabbilita b'ċertezza. Sal-lum, l-unika ħaġa ċerta hija li min pjana u ħadem is-serqa irnexxielu jġibha żewġ.